Fl-ewwel sigħat tal-vakanza tiegħu f'Londra l-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' ma' Saad Jabbar li huwa wieħed mill-aktar avukati internazzjonali rinomati fid-dinja. Dan joħroġ mir-rapport tas-sit Lovin Malta li jindika li Muscat li jinsab f'Londra flimkien mal-familja tiegħu kellu din il-laqgħa matul il-jum tal-ħamis. Jirriżulta wkoll li l-laqgħa saret fil-lobby tal-Lukanda Corinthia ta' Londra meqjusa bħala waħda mill-iktar lussużi fiż-żona. Jabbar huwa magħruf ukoll bħala espert tad-dinja arbija, fil-fatt ripetutament u jkun mistieden biex intervjeni u janalizza aħbarijiet fuq l-istazzjon Al Jazeera. L-avukat Jabbar jgħod portafol vast ta' persuni esposti politikament, fosthom l-eks dittatur tal-Libja Muammar Gaddafi u persuni qrib ir-reġim tiegħu, il-familja li tmexxi l-Qatar u l-mara tal-eks mexxej Palestinjan Yasser Arafat. Il-mexxej Laburista injora mistoqsijiet tas-sit Lovin Malta fejn kien mitlub jikkonferma jew jiġħad li kellu din il-laqgħa.